dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: bħal fi żmien Noe hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-diluvju kienu jiklu jixorbu, jiżewġu u jżewġu, sadakinhar li Noe daħal fl-arka u b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-diluvju u ġar lil kulħadd, hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Imbagħad tnejn ikunu fl-alqa, wieħed ittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa ikunu jidħlu fl-imkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Isru mela, għax ma tafux il-jum li fih jiġi sitkom. Kun wafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf li ma sara tal-lejl se jiġi l-ħallil, kien se jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Paċi fl-art lill-bnedmin terida tajba. Qed noqorbu lejn il-Milied u proprju l-avvent mill-ewwel li daħħalna fi żmien ta' preparazzjoni għall-festa bħal din, imma ovvjament aħna ma nitlux biss għall-festa, hemm ħafna affarijiet iżjed profondi minn sempliċement tifkira ta' festa. U jien ħassejt li m'hemmx isbaħ milli niġu għand il-familja Paċ. Paċi Paċ, isom huma komuni, mhux vera. Lucien Utonio. U nitkellmu ftit fuq il-Vanġelu tal-ħadd li ġej. Naħseb il-Vanġelu irid jambjenta ruħu u għalhekk qegħdin immorru fid-djar ta' nies differenti fin djar tagħna. Il-Vanġelu għalkemm nisimgħu fil-Knisja, imma essenzjalment irid jingħax fid-djar tagħna. Lucien, il-Vanġelu li tistenna li tisar x'tik x'taħseb fuqu da? Li nimxu wara Ġesu jisajja xi ħaġa. Tul ħajti kollha nixtieq nagħmilha mhux biss fi żmien il-Milied. Ovvjament fi żmien il-Milied ikun żmien iżjed speċjali li qed nistennew il-miġja ta' Ġesu. Imma ma tkun speċjali kieku fil-ħajja kollha tiegħi ma tkunx bħal dan iż-żmien. F'dak is-sens ta' stennija żmien tal-Milied hekk ikun żmien ta' ferħ. Tonio, ovvjament intom familja hawnhekk għandkom il-gerej ukoll u bażikament tippreparaw il-Milied ukoll, imma aktar milli x'tagħmlu fi preparazzjoni tal-avvent lejn dil-festa kbira. Kif taħseb li missier, familja, għandhom jippreparaw, għandhom jistennew il-Kristu, ġifieri mhux Kristu biss tal-Milied, imma Kristu li jrid jiġi, jidħol f'darek, itik il-verità tiegħu, itik il-mħabba tiegħu. X'taħseb li rridu nagħmlu biex verament mhux biss nistennew, imma inħossu li il-moment li Ġesu jiġi huwa imminenti, huwa veru, huwa konkret. Naħseb illi mal-preparazzjonijiet esterni tad-djar tat-toroq hemm il-preparazzjoni tal-qalb. Il-preparazzjoni li qed tfakkar u qed tistenna lil Ġesu. Ġesu li seta' ġib il-komplikazzjoni kollha għax kellu kull qawwa li jġib il-komplikazzjoni ma ġib mod sempliċi. U naħseb il-preparazzjoni f'qalbna trid tkun sempliċi wkoll. Sempliċi mingħajr inneħħu l-komplikazzjonijiet u l-istorbju li l-ħajja tista' tpoġġi fuqna. Tgħidu Lucien, naħseb il-preparazzjoni tal-qalb u forsi dal-Vanġelu qed jiena x'nifhmu li l-bżonn li tisar huwa neċessarju għaliex jista' jkun li jekk ma noqgħdux attenti jistgħu jiġru affarijiet li aħna qas nindunaw bihom. U naħseb anki aħna fil-ħajja tagħna tittisar biex tistenna biex jekk jiġi Kristu inti tkun lesta għalih. U x'taħseb rridu nagħmlu l-mod meta ngħidu tisar isek tagħmel penitenza, isek toqgħod attent, isek ma torqodx, isek tkun alerti. Jiġri x'iridu nagħmlu biex verament meta jiġi Ġesu nindunaw u ovvjament nilqgħuh u nagħmluh parti mill-ħajja tagħna. Naħseb l-ewwel ħaġa rridu ngħixu l-ħajja b'mod full għax għalhekk ġi fid-dinja biex qed inħajja mimlija. Imma ovvjament trid tkun intjun miegħu. Pereżempju xi ħaġa li tgħin li nipprova nitlob ftit kuljum. Jew li nisma' l-qudisa kuljum, jew li pereżempju naqra xi siltiet mill-Bibja. Qisu biex nifhem iżjed x'ikun irid Ġesu minni fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. U naħseb iżjed minn kollox għax kieku nagħmel daw biss tipo jkunu affarijiet qed tagħmilhom minn barra esterjuri. Imma li tħobb li tipprova kuljum b'xi mod tara li tħobb fl-ambjent li tkun fuq ix-xogħol, tipprova tgħix ferħan ukoll fis-sens Ġesu ma jridx nisim dejjin. Tonio, lill-familji li probabbilment jistgħu jkun qed jarawna bħalissa.
Iż-żmien tal-avvent ovvjament aħna ninfixlu f'toroq sbieħ, ovvjament ħafna xiri, mmorru fil-ħwienet, id-djar tagħna, ġifieri ovvjament naljenaw ħafna ruħna momenti sbieħ ukoll għax fihom ħafna kulub. Imma kieku jkollok tgħid kelma lill-familja kollha Maltinek ta' parirek ta' suġġeriment. X'ikun? Naħseb bħal kull okkażjoni jekk ħajjiġi xi ħadd distint, xi ħadd li huwa magħruf, ħadd ippreppara d-dar, ħadd ippreppara anke kif tilbes huwa differenti. Ġifier affarijiet esterni li naraw fid-djar, fid-dwar, it-toroq huma importanti u għandhom posthom. Naħseb jekk trid tieħu l-Ġesu bis-serjetà, trid step ieħor, trid pass ieħor, illi tiftaħ qalbek u tipprova tibbriġġja u tipprova tifhem għalfejn ġie Ġesu biex tagħmel ir-rida tiegħu u tagħmel dak li jixtieq mill-ħajja tiegħek mhux biss fi żmien l-Avvent imma wkoll fi żmien matul is-sena. Grazzi ħafna Tonio u Lucien kif qalulna tajjeb huma naħseb il-ħajja tagħna hija mixja preparazzjoni ta' qalb, ta' dar, tal-Ispirtu kollu tagħna biex ngħixu ħajja sabiħa. Jiena naħseb il-messaġġ prinċipali lill-Vanġelu tal-lum irid jgħidlek huwa li tibqax għalienat. Tibqax riqet fuq il-livell spirituali, imma jeħtieġ tqum u tinduna li Kristu qed iħabbatlek il-bib. Mhux il-bib tad-dar tiegħek, il-bib ta' qalbek. Għaliex? Għax jixtieq jgħaddi għandek biex l-imħabba tiegħu tkun tiegħek ukoll. U Ġesu jaf kemm meta nilqgħu ħanna biex jittina l-iskop, il-motivazzjoni, l-imħabba, l-ferħ u s-sens tal-ħajja, kemm aħna nkunu ħafna aħjar. Allura ma nibqgħux alienati, inħallu l-Kristu jidħol fid-djar fil-qlub tagħna.